Il-miżura ta' tapering qed tħalli l-frott. Dan hekk kif persuni li sabu xogħol u gawdew mit-tapering wara li għaddew 3 snin ta' dan il-benefiċċju se jibqgħu jaħdmu. Stqar dan is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għas-Sigurtà Soċjali Mark Musu. Min kien minn tal-bidu ħanajtek, min kien minn tal-ewwel sena, it-3 snin tat-tapering issa għaddewlu. U s-sabiħ ta' din il-miżura huwa li dawk il-persuni illi kienu daħlu fid-dinja tax-xogħol 3 snin ilu. U ovvjament daw jonqsulhom il-benefiċċji ftit ftit, illum il-ġurnata baqgħu fid-dinja tax-xogħol. Fil-fatt, dan il-benefiċċju li introduċa dan il-Gvern fisser li persuni fuq il-benefiċċju tal-qatt u li jsibu xogħol jibqgħu gawdu minn persentaġġ tal-benefiċċji għal 3 snin sħaħ fl-istess waqt li jkunu qed jaħdmu. Musu qal li l-2015 kienet sena fejn il-miżura tat-tapering splodiet u dawk il-persuni li gawdew minn dan il-benefiċċju issa waslu biex jgħaddulhom it-3 snin ta' benefiċċji. Din il-miżura nistgħu ngħidu kienet suċċess kbir. Laħqet pik ta' madwar 3200 persuna, ġifieri, u ovvjament imbagħad minħabba li qed jonqsu n-nies fuq il-benefiċċji soċjali, inti ovvjament dak il-pik imbagħad jibda jonqos bil-mod il-mod. Fi kliem Musu, dawn l-inizjattivi jidher li ħadmu sew, hekk kif fl-2012 l-ammont ta' persuni fuq il-benefiċċji soċjali kien jammonta għal aktar minn 17,000 persuna, numru li f'5 snin tniżżel għal anqas minn 9,000 persuna.